Għal Adrian Delija mhux aċċettabbli li kien hemm deputati nazzjonalisti li waqt protesti ċabċbu waqt diskorsi kontrih u li talbu għar-riżenja tiegħu. Dan b'referenza ċara għad-deputati l-aktar qrib Simon Busuttil, fosthom Busuttil innifsu, Carola Colina, Beppe Fenekadami, David Casa u Mario De Marco. Kun hemm deputati tiegħek qegħdin ġodin il-biċċa. Jiena ma jidhirlix. Skomdu. Jiena ma jidhirlix illi kien hemm deputati tiegħi illi qegħdin iċabċbu meta xi ħadd u x'Occupy Justice jew xi ħadd ma jinteressanix qed jgħid kontra tiegħi. Jekk għamlu hekk, għamlu ħażin u mhuwiex aċċettabbli. Iktar ċar minn hekk ma nistax inkun. Waqt il-programm Xarabank, meta kien mistoqsi dwar għalfejn ma jixtieqx iddikjara vot ta' fiduċja waqt il-Kunsill Ġenerali, Delija qal li mhux id-deputati u l-ġurnalisti jagħmlu l-aġenda tal-partit. L-ewwel nies jiena l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista ma naħsibx li għandhom jagħmluha il-ġurnali jew il-ftit magħżula li jiddeċiedu meta il-Partit Nazzjonalista jagħmel dak li huwa x-xogħol tiegħu. Lil dawn id-deputati Delija wissihom li qed jitfgħu l-ġebla u jaħbu idhom. Min irid jagħmel il-ħsara jitfa' l-ġebla u jaħbi idu. Il-kap nazzjonalista qabbel ukoll is-sitwazzjoni tal-partit tiegħu ma taqbida. U allura hija naqra ta' sfida, hija taqbida. Meta mistoqsi jekk jinkwetawx il-leaks mill-aktar strutturi delikati u nies qrib tiegħu, Delija qal li huwa jippretendi l-lealtà. Jiena nippretendi l-lealtà. Il-lealtà ma titlobx illi jkun hemm il-leaks partikolarment meta jkun hemm ċerti laqat illi jkunu intimi. Delija kellu wkoll kliem ta' twissija għad-deputati li qed jirribellaw lill-kap tagħhom. Il-membri parlamentari jistgħu jagħmlu dik it-tip ta' dikjarazzjoni jekk iridu, però l-kap ta' partit ma jiddeċidux il-membri parlamentari imma jiddeċidu it-tesserati. Bl-aktar mod surreali, wara l-intervista tal-kap, id-deputat Edwin Vassallo esprima tħassib dwar dawk li qalaw il-ħmiġ fil-konfront tal-kap. Però ma kontx inteħlis tal-letti fuq wara, ma kontx inkun wieħed li nitfal ġebla u naħbidi. Intant id-dibattitu kellu jiġi sospiż wara li l-udjenza ta' Delija infexxew joffendu lil kull min beda jikkritika lil kap tagħhom. F'ħinijiet minnhom saħansitra spiċċaw joffendu l-qraba tas-segretarju parlamentari Silvio Xkembri. Issa, mi permetti li ma Isma, fuq il-television ma tidirx. Ija, ma mhuwiex ambjent li hawnhekk il-partitari. Mela, ħammorru għal qasira. Ħammorru għal reklami, u xek. Ħammorru għal reklami, niġu lura u nkomplu. L-argument tant eskala li kien hemm bżonn l-intervent tas-Segretarju Ġenerali tal-PN li daħal iferraq lin-nies. Fost dawk involuti kien hemm ukoll uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista li ftit tal-jumilu kienet jases id-dar ċentrali waqt il-laqgħa tal-amministrattiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.